Ħabba dejjem jitterbaħ. Kultant nieħdu l-impressjoni li mhux vera ta' għandna ħafna nisqgħu qalbhom. Tajt qalbi. M'aħna min nagħmel l-esperjenza vera ta' mħabba jaf li forsi alright ikun hemm ċertu delay, ċertu tul ta' żmien, normalment dejjem għaliex meta inti tinvesti xi ħaġa ta' vera, dejjem ħataq tal-frott fit-tard. Ma teħdux il-bikri normalment, tibli mwaħħar, kif jgħidu l-bdiju. Imma tieħdu l-frott. U l-imħabba tasal. You were shining like the summer sun, distracting me from everyone, and the things I fear the most. But on the highway where I could stay on with you, on the highway where I could stay on with you, we're perfectly Kristabel hu dan iċ-ċurkett bħala sinjal ta' mħabti u tal-fedeltà tiegħi lejk. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Jurgen hu dan iċ-ċurkett bħala sinjal ta' mħabti tal-fedeltà tiegħi lejk. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu.